Madwar 800 persuna pparteċipaw fit-tieni edizzjoni tad-10 km l-Istrina Run li saret il-ħadd filgħodu b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Il-ġirja li din is-sena qdet il-Palazz ta' San Anton mal-Palazz Presidenzjali tal-Belt Valletta ġabret flimkien persuni ta' kull età minn tfal sa' anzjani kif ukoll atleti u dilettanti tal-ġiri. L-ewwel parteċipanti li lestew id-distanza ta' 10 km qasmu l-linja finali f'ħin ta' ftit aktar minn nofsija. Fit-tmiem l-avveniment kull parteċipanti ngħata medalja fil-waqt li l-ewwel tliet klassifikati f'kull kategorija ġew ippremjati mill-President Mirjam Spiteri de Bono. F'indirizz tagħha l-President irringrazzjat il-parteċipanti għall-appoġġ tagħhom u sostniet l-importanza tal-fondi miġbura biex jgħinu lill-pazjenti u lill-familji li jirrikorru għall-għajnuna tal-fondazzjoni. Hija spjegat li l-fond jipprovdi mhux biss għajnuna finanzjarja iżda wkoll appoġġ soċjali u psikoloġiku mill dawk milquta minn mart jew kundizzjonijiet mediċi.